Ħaj, jina Coach Mattajus u qabel xejn xtaqt nistaqsik ftit mistoqsijiet. Ku kellek inti tibdel xi ħaġa minn ħajtek, minn ġismek, mid-dera, kieku xi tkun. U kieku kif taħseb li tħossok inti once li tagħmel dawk iż-żewġ bidliet. Taħseb li tħossok iktar enerġetika, iktar pożittiva, iktar kuntenta, u forsi biex insemmilek naqra mill-li nisma' jiena ta' kuljum. Fost l-iktar affarijiet li jdejqu n-niesa u Malta huma id-dera, huma s-sajs tal-ħwejjeġ, il-qtuħ ta' nifs, forsi nibdew naraw anke jdejna tiddendel, forsi għax inkunu qegħdin nikbru, nibdew ninnotaw li l-metabolizmu qed jislowja, illi l-frame ta' ġisimna qed jinbidel, bil-Malti m'għadniex inħossuna kif inkunu. Imma jekk dawn l-affarijiet jibdew jinbidlu, jekk dawn l-affarijiet jiġu għall-aħjar, jekk forsi anke jekk Alla jrid taslu għal goals personali tagħkom, kif taħsbu li tħossukom? Nimmaġinakom tgħiduli minn wara dak il-mobile jew wara dak il-laptop jgħidu kieku tajjeb, kieku kemm nitkessaħ, hemm min jgħid anke rwina kieku noħroġ tajjeb, imma dik storjon dak araw intom. Dawn l-affarijiet naturalment kif tistgħu tobsru illi ħanejt jiena jistgħu naturalment jiġu anke permezz tal-exercise u li inti tikol sewwa. Però tgħidli taf kemm il-darba provajt mat dieta l-oħra u provajt dawk ix-shakes u provide exercises imma donnu xejn ma ħadem. Kieku kelli ngħidlek illi ikollok lili u l-coaches tagħna illi apparti li jgħinuk fuq l-exercise għandna minnu kwalifikat anke fuq nutrition illi jkun jista' jgħinek anke fejn jidħol l-istess nutrition. Kieku kif tħossok? U kieku kelli ngħidlek illi jekk tilħaq il-goals illi nissetjaw flimkien li nispjegawlek anke waqt il-meeting illi jkollna ikollok tingħata l-flus lura. Kieku kif tħossok? Qabli tgħidli oj ma hawnhekk hawn xi ħaġa stramba, too good to be true, jiġifieri intom qed tgħidu li ħatgħinuni u ħatatuna l-flus lura. Fil-fatt, aħna u intom għandna xi ħaġa komuni ħafna. Aħna it-tnejn konsumaturi, jiena jekk ħaniġi biex nixtri xi ħaġa, jien naf ħaniġi biex nixtri karozza pereżempju. Ma noqgħodx fuq il-kelma tad-dealer tal-karozza, imur nfittex fuq għall-karozza nara x'tipi, kemm taħli jew ma taħlix, kemm ikomda jew le. U mbagħad immur nara il-karozza fuq il-post, tajjeb, għaliex nagħmel hekk. Għax jiena importanti li nisma' minn ħadd ieħor illi għadda mill-istess esperjenza ta' huma kif ħassewhom x'għamlux m'għamlux. U aħna fil-fatt anke jekk tidħlu fuq il-website 6weekchallengemalta.com ħataraw daqsxejn kummenti ta' nisa, għax il-maġġoranza kbira tagħhom huma nisa u anke ftit irġiel ta' illi bħalkom kienu għamlu xi ħaġa tajjeb fil-każ tagħhom għamlu xi ħaġa magħna ta' New Better Life, speċjalment waqt din is-6-week challenge, u nistgħu naraw mhux biss il-bidliet illi huma għamlu fiżikament imma anke x'qalu fir-review fil-kitba tagħhom dwar il-mod kif għennihom aħna. Issa, tgħiduli imma alright, mela jiena jekk nintgħażel u nasal ħana tal-flus lura u jekk ma nasalx jiġri, aħna nifhmu illi minkejja ħadukom minn sistema ta' interview biex naraw jekk il-programm joċċalikom u jekk intom toddux għall-programm, jista' jkun illi minkejja li tintgħażlu wara kollox, iva minkejja li provajtu anke ħilitkom, forsi minħabba xi raġuni medika, minħabba xi raġuni fiżika, ma taslux għal goals illi nissettjaw. Nafu li ġenwinament dan jista' jseħħ. Allura x'nagħmlu? Dak l-istess investiment illi intom ħad tkunu investejtu fis-6-week challenge, flok ma tkunu użajtu għal dawk is-6 weeks biss, tingħataw l-opportunità wkoll illi tużawh bħala discount mill-memberships illi għandna. Mela fil-fatt, ħafna mill-membri tagħna edin maħna għal bejn 7 u 12 xar. Għaliex, għax aħna nfemmuhom dejjem, nedukawhom dejjem huma jifhmu wkoll illi biex tara l-bidliet ma trix ġimgħatej jew xarej, imma il-bidliet isir bit-tul ta' żmien, isir bix-xhur konsekuttivi. By the way, mhux bil-fors illi kull min jagħmel is-6-week challenge jibqa' magħna tul ta' żmien, il-maġġoranza kbira hekk jagħmlu għax jieħdu pjaċir jiġu, għax jagħmlu ħbieb ġodda, għax iħossuhom ħafna aħjar, però m'għandhom l-ebda obbligu illi bil-fors jagħmlu din is-sistema, ġifieri mhux bil-fors illi wara s-siġġimat tagħhom ikomplu long term, però l-maġġoranza kif qed ngħidu dak huwa illi jagħmlu. Mela, ħanerġa' nagħmel reframe. Min ma jasalx għal challenges, għal targets illi ħanissettjaw flimkien, ħajkollu dak l-istess ammont illi investa fis-6-week challenge bħala discount mill-membership sana biex nagħmlulek il-kuraġġ illi jekk inti ma wasalx xorta tista' tibqa' għaddejja bit-targets tiegħek blanijiet il-ġodda illi jkollok anke intenzjonati għat-tul ta' żmien. Mela, tgħiduli jiena kif se nkun naf imma jekk hux tajjeb għalija jew le dan il-programm. Fil-fatt ħanagħmlu dawn li qed ngħidulhom interviews, jissejħu orientations,
fej hemmhekk aħna ħansru nafu l-xulxin, fejn hemmhekk anka ħanaraw min jota dan it-tip ta' challenge u minn le tinkwitaw xejn ta' inkun nistgħu anke ngħidulhom naħseb isma' dal-programm jota lik jew dal-programm jew forsi is-servizz dak il-professjonist jew ta' dak il-post fil-każ speċifiku tiegħek huwa l-aħjar għalik. Dak kun nigwidaw imbagħad minn hemmhekk. Ra tgħiduli x'irrid nagħmel. Sempliċi ħafna. Tistgħu jew tibagħtu reply anka f'dan il-Facebook live video stess. Idealment titlu fuq il-page tagħna tibagħtulna messaġġ hemm. Tistgħu anke tinkuntattjawna fuq 9900 3909 9900 3909 jew idealment titlu fuq il-link ta' 6-week challenge fejn hemmhekk mhux biss ħataraw ir-ritratti u ideat ta' nies qabilkom x'inexxilhom jagħmlu, però wkoll ħajkun hemm post fejn sempliċement tapplikaw għal dawn l-interview. Dan l-interview jekk tattendih ma jfissirx li inti qiegħda torbot lilek innifsek illi ħatamlu. No obligation at all. Anzi, inti bażikament tista' tgħid isma' jiena ħanattendih, jiena ħansirna fuqu, jiena ħaniddeċiedi nagħmlu jew le. Aħna nkun qed niggwidawk ukoll. Għax kien hemm min ġenwinament xtaq ħafna illi b'dan is-6-week challenge, però fuq parir tagħna stess gwidajnieh biex jagħmel programm ieħor jew irrefernieh x'imkien ieħor. Allora nibdew sempliċement minn din il-meeting illi jkun madwar sija u kwarta twil. Jekk inti tiġi, però